Nsemmulkom, nsellem lill-Professor Gawċi wkoll. Naturalment se nkunu qegħdin nitkellmu dwar sena skolastika ġdida li f'Malta se tkun qiegħda tiftaħ madwar 4 ġimgħat oħrajn kif kulħadd qiegħed isegwi fl-Ewropa u madwar id-dinja. Is-sistemi edukattivi kollha fehmu il-bżonn illi t-tfal u l-istudenti għal ġid tagħhom importanti li jitlu lura fl-iskejjel sabiex jkomplu jitgħallmu huma wkoll. Naturalment f'Malta qegħdin nippjanaw, qegħdin naħdmu, qegħdin nitħejjew biex 4 ġimgħat oħra Malta wkoll tkun qiegħda tiftaħ il-bibien tal-iskejjel tagħha sabiex it-tagħlim ikun jista' jibqa' għaddej. Naturalment, matul il-ġimgħat u x-xhur li għaddew, kienu għaddejjin ħafna laqgħat mal-imsieħba lokali li jinkludu unions, assoċjazzjoni tal-ġenituri, assoċjazzjoni tal-iskejjel tal-Knisja u indipendenti u minn hawnhekk irrid nirringrazzjahom tas-sehem li huma qegħdin jagħtu sabiex flimkien ngħaddu minn esperjenza imħejjija kemm jista' jkun. Ikkonsultajna wkoll l-esperjenza barranija, rajna pajjiżi oħrajn, tkellimna ma' pajjiżi oħrajn sabiex aħna wkoll nifhmu huma x'qegħdin jaraw, x'qegħdin jagħmlu, kif qegħdin jitħejjew sabiex aħna jkollna dak il-vantaġġ ukoll. Nirreferi wkoll għall-laqgħa li kellna din il-ġimgħa li saret din il-ġimgħa organizzata mill-Organizzazzjoni Dinjija tas-Saħħa, il-WHO, fejn hemmhekk ġie diskuss is-suġġett tal-ftuħ mill-ġdid tal-iskejjel. Naturalment fil-sigħat li ġejjin l-Awtorità tas-Saħħa se tkun qiegħda tippubblika l-gwida għall-ftuħ tal-iskejjel illi min-naħa tal-Ministeru se jkun qiegħed jara illi jimplementa dawn il-gwida illi l-Awtorità tas-Saħħa fuq l-evidenza xjentifika qiegħda tpoġġi qudiemna. Naturalment dan ifisser ħafna xogħol u rrid insellem lill-kollegi kollha fil-Ministeru, lill-unions, lill-assoċjazzjonijiet tal-iskejjel, lill-ġenituri talli matul dawn il-ġimgħat li għaddew, x-xhur li għaddew, il-ġimgħat li ġejjin u kif niftħu l-iskejjel nibqgħu naħdmu flimkien biex l-esperjenza f'Malta tkun waħda meqjusa wkoll. Minnaħa tagħna se nkunu qegħdin naraw ukoll illi l-politika, il-policy dwar l-attendenza ta' tfal fl-iskejjel tkun tirrifletti ċ-ċirkostanzi li qegħdin ngħixu fihom illum sabiex ma niżvantaġġjawx lil tfal jew lil familji minħabba ċ-ċirkostanza li qegħdin nesperjenzaw. Issa nitlob lill-Professor Gawċi sabiex tagħmel l-intervent tagħha. Grazzi, Dr. Fabri. Bħalma għal Dr. Fabri, aħna konna qegħdin insegwu x'inhuma l-evidenza li qiegħda toħroġ avolja għadha ftit peress li ħafna skejjel kienu fetħu għal ftit ħin. U allura aħna qegħdin nimxu fuq dawn il-linji gwida minn dak li nafu sa issa. Dawn il-linji gwida huma bbażati fuq din l-evidenza biex aħna nkun nistgħu ngħinu il-Ministeru responsabbli mill-edukazzjoni ħalli meta jkun qed isir il-pjan tal-implementazzjoni kollhom dawn il-linji gwida li huma prinċipji bażiċi ħafna biex ikun jistgħu jibbażaw fuqhom. Importanti ngħidu li dawn il-miżuri qegħdin hemmhekk biex ikun jistgħu inaqsu iċ-chances li inti jkollok iktar firxa fl-iskola. Nifhmu li la darba aħna għadna għaddejjin bit-trasmissjoni fil-komunità, l-atfal u wkoll l-istaff tal-skejjel qegħdin fil-komunità, chances li huma jkunu pożittivi qegħdin hemmhekk u allura b'dawn il-linji gwida u l-prinċipji bażiċi qegħdin hemmhekk biex aħna nkun nistgħu innaqsu r-riskju. Tajjeb nifhmu li qatt ma jista' jkun hemm zero risk. Il-prinċipji bażiċi huma li jekk inti għandek tfal jew inkella l-istaff li huma ma jifilħux, dawn importanti li ma jmorrux l-iskola.
U allura qegħdin inkoraġġixxu wkoll lill-ġenituri biex anke qabel ma jibgħatuhom l-iskola, il-ġenituri jiċċekkjaw lill-tfal tagħhom kemm jekk għandhomx id-deni jew inkella għandhom xi sintomi u jekk għandhom xi suspetti importanti ma li jibgħatuhomx l-iskola. Anka f'dawn il-linji gwida ħarisna kif ukoll jekk inti it-tfal jinstabu li għandhom xi sintomi jew inkella d-deni huma deħlin l-iskola fejn ħajġu ttestjati, hemmhekk ukoll ħajkun hemm kif ukoll għandhom it-tfal jinżammu f'post fejn jistgħu jieħdu ħsiebhom sakemm jiġbruhom il-ġenituri. U anke jekk jinqala li jkun hemm xi sintomi waqt kwalinkwa ħin tal-iskola. L-istess jgħod ukoll għall-istaff kollu tal-iskola ħalli bekk aħna naqsu ċ-ċans li xi ħadd simptomatiku jkun qiegħed iferrex fil-skola. Importanti li aħna nkomplu bil-kampanji tagħna ta' prevenzjoni li huma relatati ma' social distancing, l-użu tal-maskri u anke l-hand washing fil-komunità, però wkoll hawnhekk fl-iskejjel ukoll huwa importanti ħafna biex it-tfal huma stess ukoll jitalmu dawn il-prinċipji bażiċi. Punt importanti li jenna nisħu fuqu mal-kampanja kollha huwa l-physical distancing. U allura wkoll fil-klassijiet hemmhekk bħala prinċipju bażiku irid isiru l-efforts kollha biex it-tfal ikunu qegħdin distanza minn xulxin. U dan juri wkoll l-importanza li kemm jista' jkun fil-klassijiet in-numru ta' tfal li jkunu qegħdin fil-klassi kemm jista' jkun għandu jinżamm żgħir kemm jista'. Dan minħabba diversi aspetti għaliex jekk inti ħajkollok xi ħadd minnhom li huwa pożittiv, allura ħajkun qiegħed jittrażmettija lil inqas tfal u anke jekk xi ħadd minnhom ikun pożittiv u mbagħad it-tfal li jkollhom bżonn ikunu f'kwarantina inkluż il-familji tagħhom hemmhekk ikun dejjem inqas. Allura aħna dejjem innaqsu dan il-burden li hemm. Punt importanti ħafna li joħroġ mill-evidenza u qed jitħaddem f'diversi pajjiżi huwa l-punt kruċjali li inti iżżomm it-tfal f'bubbles kemm tista'. Jiġifieri it-tfal jinżammu dejjem l-istess ma' xulxin. Il-klassi tibqa' dejjem l-istess, għandek sitwazzjonijiet fejn din fil-primarja tista' tagħmilha fil-klassi innifisha, imma anke fis-sekondarja jrid jinżamm kemm jista' jkun dan il-grupp li jkun żgħir kemm jista'. Ħalli inti tevita li jkun hemm taħlit bejn l-istudenti. U dan jibqa' dej il-ġurnata kollha waqt li t-tfal qegħdin fl-iskola, jiġifieri anke jekk huma joħorġu għal break, importanti li ma nħaltuhomx ħalli bekk aħna naqsu ċ-chances li huma jitħaltu ma' xulxin. L-evidenza u anke dak li l-Għaqda Dinjija tas-Saħħa qiegħda issa dal-aħħar xhur tgħidilna wkoll hija li għandna l-użu tal-maskri li hemmhekk aħna issa għandna għodda oħra f'idejna biex inkomplu innaqsu r-riskju ta' trasmissjoni u allura wkoll dawn il-gwidi qegħdin jgħidu wkoll jekk inti għandek it-tfal fil-klassi dawk it-tfal ta' inqas minn 3 snin ma jilbsux maskri. Però it-tfal ta' bejn 3 snin u 11-il sena jilbsu l-maskra waqt li huma jkunu pereżempju ħarġu fil-kurutur jew kellha sakemm ħarġu fil-bitħa fejn hemm iċ-ċans li inti seta' b'xi mod iltaqgħu ma' xi ħadd ieħor li huwa barra l-babil tiegħu. F'dawk it-tfal il fuq 11-il sena anke kif ħarġet rekomendazzjoni qawwija l-Għaqda Dinjija tas-Saħħa għandhom jilbsu l-maskra l-ħin kollu. L-istess jgħod tal-istaff li l-istaff jilbsu l-maskra jew inkella l-visor il-ħin kollu meta jkunu qegħdin ma' xi ħadd ieħor biex hekk dejjem aħna nkun nistgħu innaqsu r-rata ta' trasmissjoni. Importanti ħafna tiftakru li prinċipju bażiċu fl-istrateġija tagħna hija li meta aħna jkollna l-każijiet aħna niżolawhom u nagħmlu l-contact tracing. U allura importanti wkoll hawnhekk fl-iskejjel li jinżammu ir-records ta' min kien hemm fil-klassi u anke min kienu kuntatti inkluż l-istaff li kollhom kuntatt magħhom biex hekk aħna nkun nistgħu jkun iktar faċli li nagħmlu l-contact tracing li hemm bżonn. U anke qegħdin naraw li importanti li f'kull skola jkollha dak il-contact person li hu jkun responsabbli wkoll li aħna nkun nistgħu nagħmlu kuntatt miegħu biex
fil-każ li jkun hemm xi każijiet inkun nistgħu insegwu s-sitwazzjoni u anke nagħmlu l-evalwazzjoni ta' min għandu bżonn ikun qiegħed f'kwarantina bl-għajnuna ta' dan il-persuna. Fuq it-trasport ukoll aħna għamilna linji gwida li kemm jista' jkun il-traġitt ikun kemm jista' jkun qasir ħalli jekk inżommu kemm nistgħu t-tfal ma' xulxin mill-inqas ħin possibbli. Li wkoll inżommu dak l-istess bubble ukoll fit-trasport, ma jqgħodux jinbidlu tfal ma jużaw dejjem l-istess grupp flimkien. Jinżammu r-records ukoll ta' min kienu fuq il-buses jew il-coaches. Importanti la darba jkun għandna t-temp tajjeb jippermetti nżommu twieqi miftuħin fejn ikun hemm biex hekk ikollok iktar ċirkolazzjoni tal-arja. Ukoll importanti il-physical distancing fuq il-bass u li jintlibsu l-maskri ukoll fuq il-bass mit-tfal u anka mill-driver. Sanitizer, importanti ħafna li jintuża ukoll fuq il-bass ħalli hekk aħna nkun nistgħu naqsu l-kontaminazzjoni u anka li bejn kull trip u ieħor meta ħajkun jinbidel il-grupp li ħajkun qed jirkeb fuq il-vehicle ikun hemm tindif ta' dan il-vehicle. U l-istess bħal medna fil-bidu wkoll li l-ġenituri qabel ma joħorġu tfal biex jirkbu fuq it-trasport importanti wkoll li jkunu ċċekkjati ħalli dejjem hekk innaqsu ċ-ċans li jkun hemm xi ħadd bis-sintomi. Dan huwa fil-qasir il-punti prinċipali li huma linji gwida li aħna ħdimna fuqhom li huma bbażati fuq evidenza li nafu sa issa li wkoll ħadna ukoll l-evidenza li wkoll qed toħroġ l-Għaqda Dinjija tas-Saħħa anke minn informazzjoni li ħadna propju fil-laqgħa li saret nhar it-tnejn mal-Għaqda Dinjija tas-Saħħa biex aħna nkun nistgħu minn dak li nafu s'issa niggwidaw bl-aħjar mod li nistgħu lill-Ministeru responsabbli mill-Edukazzjoni biex ikun jista' jimplementa x'ħad tkun din scholastic year li ħajkollna. Tajjeb ngħidu li la darba għadna f'sitwazzjoni ta' pandemija, la darba għandna l-każijiet fil-komunità, ikun hemm ċans li ħajkun hemm każijiet fl-iskejjel tfal qegħdin hemmhekk fil-komunità u mbagħad imorru l-iskejjel. U allura l-iktar ħaġa importanti hija li aħna dawn naqbduha mill-ewwel nagħmlu contact tracing u allura nkun nistgħu nikkontrollaw is-sitwazzjoni. U allura dan hawnhekk irridu l-kontribut ta' kulħadd, kontribut tal-ġenituri, ta' tfal infushom għaliex it-tfal nafu li jitalmu malajr u anka li huma wkoll isegwu dawn il-miżuri mill-Ministeru, mill-iskejjel kollha u aħna nkomplu nibqgħu nagħtu l-għajnuna teknika lill-Ministeru tal-Edukazzjoni f'dan il-traġett li qegħdin naħdmu fuq. Grazzi. Grazzi Professor Gawci. Sa naturalment nistiednu lill-ġurnalisti jekk għandkom xi mistoqsijiet li tixtiequ tagħmlulna. Bonġuva Martin mit-Times, x'se jkun il-pjan tagħkom għal studenti vulnerabbli jew studenti li għandhom ġenituri tagħhom li huma vulnerabbli u x'pjanijiet għandkom għal kindergartens? Thank you. Għal-medna bħalissa qegħdin f'sitwazzjoni fejn għandna għodda oħra wkoll fejn l-użu tal-maskri li hemmhekk kun tista' tnaqqas iktar ir-riskju. Però rridu niftakru wkoll li kindi għandek ċirkustanzi fejn għandek persuni li huma vulnerabbli li għandhom sitwazzjoni speċifika wkoll, hemmhekk ikun qed jittieħed on a case by case basis tajjeb flimkien ma' tabib li jikkura lill-pazjent u anke mal-management. Bħalma qegħdin nagħmlu propju f'kull post tax-xogħol li hemm. U fuq il-kinder bħalissa qegħdin naħdmu wkoll fuq linji gwida wkoll li huma propju għall-kinder għaliex hemmhekk inti għandek sitwazzjonijiet li huma differenti. War nofsinhar tajjeb li Carter għal Television Malta. Dr. Fabri, żewġ mistoqsijiet jekk tippermettili. L-ewwel waħda studju riċenti fir-Renju Unit, studju akademiku xjentifiku juri li fi żmien li l-istudenti għattaw ġewwa jew ma bdewx imorru l-iskola,
l-edukaturi qalu li waqgħu pressopoco 3 xhur lura mill-istudju tat-tagħlim tagħhom, mill-progressjoni. Dan jirrifletti wkoll l-istudenti f'Malta u t-tieni mistoqsija jekk tippermettili rigward ġenituri li mhux se jibgħatu it-tfal tagħhom l-iskola. X'ħad tkun il-proċedura normali bħalma jiġri s-soltu joħorġu l-multi, hemm każ ukoll ta' proċeduri legali? Grazzi ħafna. Grazzi. Dinja hija mħasba minħabba l-fatt li meta ħalqu l-iskejjel madwar id-dinja kollha ġie nnotat illi it-tfal mhux kulħadd l-istess naturalment, imma ħafna mit-tfal waqgħu daqsxejn iktar lura. U dan proprju jpoġġi l-bżonn illi l-iskejjel jerġgħu jiftħu, jittieħdu l-miżuri kollha li jistgħu jittieħdu biex it-tfal jerġgħu lura fil-komunitajiet skolastiċi fl-iskejjel bħalma qegħdin hawnhekk illum, għaliex nafu l-edukazzjoni, l-aħjar edukazzjoni ssir fl-iskola. Tajjeb fl-iskejjel ma jiġux malma biss is-suġġetti, ma fl-iskola wieħed jissoċjalizza, wieħed jitgħallem kif għandu jġib ruħu, wieħed jitgħallem jgħin il dak li jkun, etc. Iva din hija inkwetanti u allura aħna anke bħala Ministeru tallimna mill-esperjenza tal-eluq tal-iskejjel f'Malta, irrid insellem lill-għalliema u lill-edukaturi kollha Maltin illi fl-iskejjel tagħna taw is-sem tagħhom meta l-iskejjel għalqu, hemm esperjenzi sbieħ ħafna u wieħed irid japplawdihom. Fil-ftuħ tal-iskejjel allura se nżommu ċertu prattiċi u se ntejbu ċertu prattiċi fejn jidħol tagħlim. Waħda minnhom hija inizjattiva li konna minna fuq pjattaforma aħna sejjaħnina teleskola fejn mid-dar student jista' jidħol u jsib lezzjonijiet fiha. Se nkunu wkoll qegħdin naħdmu fuq lezzjonijiet sabiex min jinqabad id-dar ikun jista' jsegwi lezzjonijiet huma wkoll. Ġifieri qed nippruvaw naraw li d-diviżjoni nimmitigawha kemm nistgħu. Fuq it-tieni mistoqsija li inti għamilt referejt għaliha fil-bidu fl-introduzzjoni fejn minħabba ċirkostanza straordinarja li qegħdin ngħixu fiha bħalissa il-Ministeru se jkun qiegħed jemenda il-policy marbuta mal-attendenza. Aħna mhux fl-interess tagħna illi ma ngħinux lill-familji, anzi aħna fl-interess tagħna illi l-familji Maltin u Għawċin f'dan il-mument ukoll nkunu magħhom, nissapportjawhom u naraw kif inkomplu ngħinuhom kif ħennihom meta għalqu l-iskejjel f'Marzu. Ġifieri tinfakkar li f'Marzu għandna numru sew ta' familji u batna wkoll anke materjal sabiex l-istudenti setgħu jkomplu jistudjaw u jilaħqu ma' studenti oħrajn. Gejtanu karf mill-orizzont, mistoqsija għal-Prof. Gawċi u għal-Dr. Fabri. Prof. Gawċi, semmejt il-bubbles, però fil-primarju ovvjament iktar forsi li tikkontrolla l-tfal u żommhom f'ambjent ta' grupp, però mis-sekondarja fuq iktar diffiċli kif taħdem fil-prattika. U Dr. Fabri, fid-dawl tal-fatt li anke trasport pubbliku irid tkun hemm inqas studenti fuq il-coaches, fuq il-minibuses. Però hemm trasport biżżejjed biex caterja għall-istudenti kollha? Naħseb kif il-prattika mela dawn huma linji gwida li huma l-bażi prinċipali li inti taħdem bil-bubbles. Issa fil-prattika kif ħadkun, ġifieri ħajspjegalkom eżatt kif ħajaħdmu fis-sekondarji. Ekku, aħna fil-fatt kif qed jissuġġerixxu l-esperti mill-kamp tas-saħħa huwa importanti ħafna li l-iskejjel kemm nista' jkun u l-istudenti kemm jista' jkun nipproteġuhom fi gruppi. Ġifieri dak huwa l-kunċett li se jkun qed jiġi applikat f'kull skola. Naturalment wieħed irid jifhem li l-iskejjel kollha huma differenti, imma l-prinċipju se jibqa' dejjem l-istess. U allura waqt li fil-primarja huwa forsi daqsxejn iktar faċli għax il-klassija dik li se jittieħdu miżuri hemmhekk ukoll tajjeb biex inkomplu nipproteġu il-grupp fil-primarja, però fl-iskejjel medju sekondarji se jkunu qed jittieħdu wkoll miżuri sabiex il-grupp jew il-gruppi ikunu protetti kemm jista' jkun. Se jittieħdu miżuri li forsi maħniex imdorrijin daqstant bihom, ħanati eżempju biex in-nies jifhmuna. Tajjeb biex in-nies jifhmuna. Aħna sal-lum ħafna mill-iskejjel il-klassi hija tat-teacher u tfal jiġru minn klassi għall-oħra. Dika se mmorru daqsxejn se nemendaw ftit u l-klassi se tiġi ta' tfal.
biex kemm jista' jkun il-grupp qed insemmi miżura waħda minn sensiela tal-li se jkunu qegħdin nieħdu. Ġifieri l-importanti li l-grupp nipproteġuh kemm nistgħu. Ġifieri fis-sekondarja se ssir ħidma biex flok it-tfal tal-istess sena jitħaltu kollha flimkien kif jiġri s'issa, se jinħolqu bubbles, tajjeb, gruppi, li t-taħlit isir f'dik il-bubble. Nibqgħu dejjem fil-kunċett tal-bubble. Min-naħa tas-saħħa huma pjuttost ċari fuq għadi illi dawk il-miżuri li għandhom jittieħdu biex inżommu l-grupp kemm jista' jkun intatt se jkunu qed jittieħdu dawk il-miżuri. Naturalment wieħed irid jifhem illi dawn il-miżuri se jkunu qegħdin jittieħdu biex kemm jista' jkun nimmitigaw ġvera riski li jista' jkun hemm. Anke jekk forsi mhumiex l-aħjar deċiżjonijiet fl-aħjar sitwazzjoni edukattiva, ma wieħed qed jifhem il-bilanċ li kemm jista' jkun nimxu leh. Dwar it-trasport, kif qalet diġà Professor Gawci, linji gwida, il-guidelines se jkunu qegħdin jitkellmu fuq it-trasport, se japplika l-istess kunċett, jiġifieri li it-tfal li jitilgħu fuq l-istess van biex nagħti eżempju irridu jkunu l-istess tfal, mela tfal ma jitħaltux, mhux illum rkibt dan il-van u darb'oħra rkibt van differenti, ħalli kemm jista' jkun hemmhekk tinħoloq bubble, jinħoloq il-grupp li jibqa' kemm jista' jkun protett hemmhekk. Kif diġà semmit Professor Gawci aħna nappellaw lill-ġenituri biex kista jkun qabel it-tfal joħorġu mid-dar u jirkbu il-trasport b'xejn tal-iskejjel, importanti ħafna li jieħdulhom it-temperatura. Jekk it-tfal se jisibulhom temperatura għolja, qed nitolbu qed nappellaw lill-ġenituri biex ma jibatux l-tfal l-iskola u jikkonsultaw lit-tabib tagħhom. Naturalment it-tfal qabel jitlu fl-iskejjel imbagħad se jittieħdulhom it-tfal u kull min se jidħol fl-iskola se tkun qed tittieħidlu it-temperatura hemmhekk ukoll. Nappellaw ukoll fuq it-trasport illi dawk il-ġenituri illi forsi jixtiequ iwasslu l-tfal tagħhom huma f'dawn il-mumenti, tajjeb aħna ninkoraġġixxu dik il-prattika wkoll. Tajjeb ġifieri m'hemmx il-biża' għax naf li xi ġenituri jinkwetaw fuq għadi illi jekk it-tfal tagħhom ma jużawx it-trasport għal tant drabi jista' jkun illi jitneħħilhom id-dritt li jintuża t-trasport. Dik se nwaqqgħuha wkoll. F'dawn iċ-ċirkostanzi aħna nifhmu illi jista' jkun hemm ġenituri li jippreferu jwasslu tfal huma l-iskola u allura ma jkunux qed jużaw it-trasport tal-iskola. Hi, good afternoon. Shona Berger, the Malta Independent. We have two questions for you. The size of the classroom are what they are in this country, and certain schools might not have the space for it. Does this mean that the Education Division is going to enforce a hybrid model? And the second question is that if teachers or any of the students test positive within a classroom, will the whole classroom have to go under quarantine? Thank you. L-ewwel mistoqsija nista' nwiġibha jiena. L-iskejjel huma dawk li huma kif qed tgħid tajjeb ħafna inti, però kif qegħdin jigwidawna l-awtoritajiet tas-saħħa qed jitolbuna illi tinżamm id-distanza bejn student u ieħor u anke bejn l-alliem u l-istudenti. Aħna se nkunu qegħdin nirrispettaw il-gwida li se tiġi pubblikata fil-ħin li ġej u se nimxu magħha. Dak se jkun ifisser illi l-ispazji fl-iskejjel li sal-lum maħniex imdorrijin nużaw jista' jkun li dawk se nkunu qegħdin nużawhom temporanjament ukoll. Tajjeb jiġifieri bħalma qed jiġri fid-dinja kollha qegħdin naraw illi klassijiet qegħdin jiċkienu u qed jintużaw spazji fl-iskejjel b'mod temporanju naturalment biex tinħoloq klassi żgħira oħra jew grupp ieħor. U aħna se nkunu qegħdin nużaw dak il-modell li qed naraw jiġri kullimkien. Naturalment aħna se nkunu qegħdin niftħu l-iskejjel mela t-tagħlim se jkun qed isir fl-iskola, però kif semmejt diġà hemm diġà teleskola fejn wieħed jista' jidħol fiha u jsegwi lezzjoni hemmhekk, però apparti dan bħalissa qegħdin niddiskutu mal-union propju biex naqblu anki fuq mudell ieħor li jista' jgħin ikompli jgħin lill-istudenti li forsi għal raġuni jew oħra jinqabdu d-dar. Min-naħa tal-Ministeru għaddej dak ix-xogħol preparatorju wkoll. Jekk ikollna xi każ
Tajjeb, bħalma diġa qegħdin naħdmu aħna meta jkun hemm każ kif joħroġ ir-riżultat mill-laboratorju aħna nagħmlu kuntatt mill-ewwel mal-persuna, jiġifieri jekk jkun tifel nagħmlu kuntatt mal-ġenituri. Hemmhekk aħna nagħmlu l-assessment tal-każ, naraw x'għandu sintomi, meta beda bis-sintomi, jekk kellu sintomi jew le, u naraw x'kien l-exposure. U mbagħad madankollu aħna naraw min kienu n-nies li kienu f'kuntatt ma' din il-persuna. U għalhekk għandna dak il-liaison officer minn kull skola li huwa importanti ħafna li aħna kif insiru nafu li seta' kien hemm espożizzjoni għal tfal jew inkella staff fi skola fejn kien imur dak it-tifel, aħna hemmhekk nagħmlu kuntatt mill-ewwel ma' dan il-liaison officer li jkun jista' jagħtina l-informazzjoni kollha, dakar semmejt ukoll l-importanza tar-record keeping tat-tfal kemm fil-klassi kif ukoll fuq it-trasport biex aħna mbagħad nkun nistgħu nagħmlu risk assessment ta' min kienu dawk it-tfal u staff li setgħu ikunu close contacts. U mbagħad minn hemmhekk nimxu bil-proċedura normali tagħna. Insemmilkom Francesco Catania minn Net News, għandi xi ftit domandi għalikom. Semmejtu illi fuq it-trasport pubbliku, it-trasport tal-iskola, ikollok bubble oħra, apparti ovvjament tal-klassi. Imma nafu illi min l-istudenti li qegħdin fl-istess klassi mhumiex kollha mill-istess lokalità, ġifieri ssib min joqgħod il-Gura u min joqgħod il-Mellieħa. Dan ifisser illi ser ikollok trasport pubbliku, trasport tal-iskola jgħaddi għal klassi u nkella jkollok iktar minn bubble waħda. Semmejna wkoll illi il-klassi ser tkun tal-istudent biex jiġu protetti l-istudenti, ovvjament għandek l-allima illi jmorru minn klassi għall-oħra, allura għandek il-common factor illi tmur minn bubble għall-oħra, l-allima ħajtieħdu xi provvedimenti u xi miżuri favur l-allima u saħħet l-allima wkoll. Ukoll dwar il-homework. Il-homework kif ser ikun b'mod diġitali, ser jingħata jinżamm 3 ijiem ġo envelop u mbagħad jikkoreġġuh l-allima, dak x'ser isir. U domanda oħra, semmejtu wkoll li jkun hemm forma ta' sick bay jekk l-istudent jew studenta tkun ma tiflaħx tinżamm x'imkien sakemm tinġabar u tmur forsi tagħmel swab. Dak min ser ikun qed joħsibu, min ser jieħu dik ir-responsabilità fl-iskola. Domanda mingħajr ma nneħħi f'dan mertu lilkom. Għalfejn mhux preżenti il-Ministru Imbonniċ illum. Grazzi ħafna. Naħseb nista' nibda minn tielet mistoqsija. Kif qed jinnota, press call qed tiġi indirizzata mill-aspett tekniku. Ġifieri huma nies tekniċi li qegħdin jindirizzawha mhux il-politiċi. Rigward il-kunċett tal-bubble, irridu nżommu daqsxejn quddiem għajnejna li l-iskejjel mhumiex stand-alone, ġifieri l-ħajja, il-ġurnata hija ħafna itwal mill-ħin li ngħaddu fl-iskola. Ġifieri hemm sigħat ta' attività qabel il-ftuħ tal-iskejjel u hemm sigħat ta' attività wara l-ftuħ tal-iskejjel. U l-ħajja irridu ngħixuha, irridu nkomplu ngħixuha b'attenzjoni. Allura fost il-miżuri li se jkun qegħdin jittieħdu fuq it-trasport hija propju illi tinżamm il-bubble, jiġifieri t-tfal li se jitilgħu fuq dak it-trasport partikolari jridu jkunu dejjem l-istess tfal. Tajjeb, irridu jkunu dejjem l-istess tfal. Kif semmit Prof Gawċi, hija obbligatorja li waqt it-traġitt it-tfal jilbsu il-maskla. Se nkunu qed nieħdu miżura oħra wkoll ta' mitigazzjoni u hawnhekk nappella biex wieħed jifhem għalfejn qed nieħdu ċertu miżuri u ċertu deċiżjonijiet illi tfal illi joqogħdu il-bogħod iktar minn 1.5 kilometru mill-iskola daw se jiġu nkoraġġiti biex flok imorru l-iskola bit-trasport imorru bil-pass. Sal-lum qiegħda kilometru, tajjeb, jiġifieri sal-lum tfal li jabitaw kilometru l-bogħod mill-iskola jimxuha jew waslhom il-ġenituri, di se nestenduha ftit minn kilometru għal kilometru punt 5. Naturalment din qegħdin nagħmluha minħabba ċirkostanzi li qegħdin fiha u għax inħossuna obbligati li nieħdu miżuri ta' prevenzjoni. Naturalment il-vetturi rrid ngħid ukoll li hemm protokoll ukoll il-guidelines se jitkellmu fuq it-tindif tal-vetturi wkoll.
Ġifieri l-vetturi bejn vjaġġ u ieħor, l-operaturi ta' trasport huma responsabbli li jnattfu wkoll il-vettura meta jniżlu tfal u jtellaw u jmorru għal tfal oħrajn. Rigward il-homework ħadd pjaċir nisimgħek, ħadd pjaċir għax semmejt ħafna mill-punti li preparajna għalihom fil-fatt. Iva l-homework se jibqa' jingħata bħal classwork, però aħna se nkunu qegħdin nirrakkomandaw biex kemm jista' jkun l-ewwel nett fejn jista' jiġi moddi il-homework b'mod virtwali, aħna qed ninkoraġġixxu ħafna dak l-aspett. Hemm pjattaformi li diġà jeżistu u aħna nużawhom fl-iskejjel tagħna u fil-perjodu tal-eluq tal-iskejjel intużaw ħafna x'il-homework ingħata u aħna qed ninkoraġġixxu dik il-prattika, però ukoll meta teacher tagħti homework lit-tfal fil-klassi, l-issue li semmejt tajjeb inti li t-teacher għandha tħalli il-pitazzi l-kodba kwarantina u aħna se nkunu qegħdin nfakru dan kollu, naturalment se nkunu qegħdin nispjegawh dan ukoll. Għaliex hekk illum tajtek il-homework u għadha tajtuli lura. Issa wieħed irid jifhem li l-homework se jdum daqsxejn iktar ma jasal għandek għax naturalment wieħed irid jimxi f'dan il-proċess. Però mbagħad hemm prattiċi oħrajn li diġà jintużaw ukoll. Ġifieri jista' jkun li t-teacher jagħti il-homework, it-tfal joħorġu il-homework huma stess u kulħadd jikkoreġi il-homework tiegħu mat-teacher. It-teacher tkun qiegħda tajt it-tweġibiet biex ngħidlek l-answers u t-tfal huma stess jikkoreġu l-homework huma. Min-naħa tagħna bħala Ministeru se nkunu qegħdin ngħaddu ħafna informazzjoni, mhux kollha f'daqqa, se nkunu qed inqasmu l-informazzjoni ftit ftit, biċċa biċċa biex ma nħawdux l-imħuħ. Ġifieri se nkunu qegħdin nitkellmu ħafna mat-teachers, se nkunu qed nitkellmu ħafna mal-edukaturi tagħna, mal-ġenituri wkoll u anke daqsxejn informazzjoni lill-istudenti. Il għaliex f'di sitwazzjoni għandna bżonn lil kulħadd. Rrid infakkar tajjeb li nfakru illi aħna Malta fetħet iċ-childcare centers kienet f'Ġunju, f'Lulju ftaħna l-iskejjel tas-sajf, Awwissu bdejna l-eżamijiet tas-sekk u tal-medsek u għax il-koll kemm aħna ħdimna flimkien il-Ministeru, l-Awtorità tas-Saħħa, l-ġenituri, it-tfal, il-unions, l-esperjenza minkejja li diffiċli ħafna, minkejja li mhijiex faċli, però l-esperjenza hija waħda pjuttost tajba. Ġifieri ma kenniex sitwazzjoni li forsi stajna rajna f'pajjiżi oħrajn. U allura wieħed jappella biex 4 ġimgħat oħra nidħlu l-iskejjel nerġgħu ngħixu l-istess esperjenza li naħdmu flimkien, ngħinu l-xulxin u nkunu flimkien fl-interess tal-edukazzjoni tat-tfal tagħna. Laura Kalea, Malta Today. We have 3 questions. Will online schooling be made available for vulnerable students? In terms of LSEs, are there specific protocols since they have to sit so close to students? And if there are smaller classes, will we need more teachers? L-ewwel mistoqsija tiegħek fuq l-online qegħdin niddiskutu bħalissa mal-union propju l-aħjar modelli illi jistgħu jitħadmu f'Malta. Naturalment m'hemmx mudell wieħed illi applika, ġifieri aħna meta ngħidu online hemm diversi modi ta' kif wieħed jista' jsegwi l-lezzjoni. Kif semmejt, skużawni qed nirrepeti, ma diġà l-edukaturi naturalment mod strutturat tellaw numru sostanzjali ta' lezzjonijiet fuq website li hija pubblika juża kulħadd teleskola, hemm is-suġġetti kollha, jiġifieri dak li jkun jista' jirreferi għaliha. Bħala Ministeru qegħdin naħdmu wkoll fuq mudell ta' lezzjonijiet li jkunu qegħdin on demand fejn student jista' jirreferi għalihom, però kif qed qegħdin nitkellmu mal-union għaliex l-esperjenza f'dawn ix-xhur li għaddejna u rrid ngħidha nixtieq illi naqbduha din. Matul da xhur ħdimna ħafna fiskiet, ġifieri dan ix-xhur irrid nirringrazzja lill-unions, l-Awtorità tas-Saħħa għaliex magħna qattaw sigħat twal ħafna. Tajjeb dak li ħajjidher ovvju, dak li ħankunu qegħdin naraw huwa riżultat u mertu mhux biss tal-Ministeru tal-Edukazzjoni. Ma nħoss li għandna nieħdu l-mertu aħna weħidna. Il-mertu naħseb li għandna nieħduh il-koll flimkien għaliex il-koll tajna s-sem biex meta Malta tiġi biex tiftaħ l-iskejjel niftħuhom bl-aħjar mod possibbli.
dwar ċokon tal-klassijiet anka di qegħdin nitkellmu mal-union tal-allima, hemm modelli li qegħdin nikkontemplaw. Naturalment bħala Ministeru, u mhux biss bħala Ministeru għax irridu nfakru li l-iskejjel mhumiex biss tal-Istat, għandna l-iskejjel li huma indipendenti u l-iskejjel tal-Knisja. L-ingaġġ naturalment huwa wieħed komplet, jiġifieri l-allima huma ingaġġati, però se nkunu qegħdin nesperimentaw ukoll b'mudell fejn studenti jkunu jistgħu jsegwu lezzjonijiet fl-istess skola anke kif klassi tkun inqasmet. Però dwar dan qegħdin nitkellmu mal-union u nixtieq ħafna li d-deċiżjonijiet li nieħdu kif ħadna nieħduhom flimkien. Tajjeb għax l-aħjar modellu li nkunu flimkien. Dwar l-LSCs, forsi Professor Gawċi tirreferi għall-gwida. Fil-linji gwida wkoll hemm gwida anka ta' prevention measures li jistgħu jieħdu bħala protection ukoll anka f'dawk fejn inti għandek bżonn ibidlu n-nappies jew inkella feeding fejn ħajkollhom iktar close contact ma' tfal. Għandi numru ta' mistoqsijiet sefra mill-Newsbook. Dwar l-LSCs, uħut minnhom ġili jkollhom studenti differenti wkoll din ħatibqa' titħalla li jkollhom iktar minn student wieħed xi jieħdu ħsieb. Apparti minn hekk hemm il-breakfast ukoll li dan isir għal studenti mħaltin mill-Kinder 1 sal-Year 6 u l-għalliema magħhom biskeda. X'se jsir issa dwar il-breakfast? Apparti hekk il-ħinijiet tal-iskejjel ħajbqgħu l-istess jew se jiġu ridotti. U l-aħħar mistoqsija, x'inhi d-distanza bejn skrivanija u oħra u jekk din tvarjax mill-kinder sal-università. Grazzi. Dwar l-LSCs, dejjem naqbdu mal-istess prinċipji. Dan huwa punt importanti u punt importanti li nsibu l-kooperazzjoni anka tal-ġenituri kif dejjem sibna u jiena ċerti li se nsibu anka f'dan il-mument. Aħna se nippruvaw li l-esperjenza edukattiva kemm jista' jkun ma niddisturbawix wisq. Tajjeb, però nafu rridu nkunu konxi saqajna mal-art illi biex nieħdu l-miżuri u nipproteġu il-bubbles u nieħdu ħsieb illi nimplementaw bl-aħjar mod possibbli il-guidelines tal-health, naturalment irridu nieħdu ċertu miżuri. Ma nistgħux ngħidu li qegħdin nosservaw il-guidelines tal-health u l-iskola tibqa' kif kienet, issu ma ġara xejn. Tajjeb, u allura se nkunu qegħdin naraw li l-LSCs dak biex ngħidlek ix-sharing ta' studenti dak se jkun qed jiġi indirizzat ukoll. Rigward il-breakfast li noffru fl-iskejjel, hemmhekk ukoll tħanna fiha, naturalment tħanna f'ħafna dettalji u vera ġifieri għalhekk sigħat twal ta' diskussjonijiet. Però hemmhekk se nbidlu daqsxejn waħda l-prattika, jiġifieri sal-lum x'jiġri, it-tfal jaslu kmieni l-iskola, jidħlu ġo kamra u flimkien jitħaltu u jieklu flimkien. Dik għall-prattika f'dawn iċ-ċirkostanzi se nkunu qegħdin inwaqfuha. Mhux se nwaqfu l-breakfast, noqogħdu daqsxejn attenti, il-prattika se nwaqfu. It-tfal se jitlu l-iskola u l-breakfast se jkun lest biex jinġabar. Dak ngħidulu grab and go. Mela jiena intitolat għall-breakfast, wasalt ħdejn il-bib tal-iskola, se nsib min jieħod lit-temperatura, nidħol fl-iskola, se nsib is-sanitizer biex naħsel idejja, immur niġbor il-breakfast u aħna qegħdin ngħidu tibqa' sejjer f'żona partikolari. Se nkunu qegħdin ukoll fil-fatt se tkun qed toħroġ sejħa għall-edukaturi fl-iskejjel tagħna biex l-iskola tinfetaħ daqsxejn qabel. Tajjeb? Però hawnhekk naħseb li tajjeb illi nitlob l-għajnuna tagħkom bħala ġurnalisti sabiex kemm jista' jkun inwasslu l-messaġġ biex il-ġenituri jikkoperaw magħna anke f'dak l-aspett. Aħna ma nixtiequx li l-ġenituri jinġabru kollha wara l-bieb tal-iskejjel tagħna imma jifhmu illi nwasslu tfal inħalluhom u tlaqna. Anke għax hemmhekk hemm social distancing li huwa il-barra minn l-iskejjel. Tajjeb, ġifieri importanti li nikkoperaw u ngħinu lil xulxin. Naħseb dak kienu mistoqsijiet biex ma nafx. Id-distanza bejn
Basikament, id-distanza aħna qegħdin naraw x'inhi l-aħjar distanza li jista' jkollok minħabba social distancing, tajjeb, li meta torbot id-distanza flimkien mal-bubble concept, tajjeb, hemmhekk inti tkun qed tara kif tista' timmitiga r-riskju. U aħna qegħdin il-parir tagħna l-edukazzjoni hija li jippruvaw jaċċivjaw ta' 1.5 meters bejn tifel u ieħor. Dawn il-prinċipi tajjeb ngħidu li huma japplikaw għall-iskola primarja u il-middle u s-sekundarja. Jeb, inti semmejt ukoll post-secondary università dawk diġà għandna diskussjonijiet għaddejjin magħhom fuq protokolli oħrajn. Il-punt ta' kjarifika ġifieri studenti vulnerabbli jew ġenituri ma jridux jibgħatu l-istudenti għall-iskola, għandhom dritt li ma jiġux għall-iskola. Aħna sal-lum hemm policy fejn inti jekk inti tifel ma jattendix jew tifla ma jattendux l-iskola b'mod mhux ġustifikat għax iddeċidew li ma jmorrux l-iskola. Sal-lum hemm policy li l-istat anke biex iħares l-edukazzjoni jidħol fuq il-familja. Issa ċ-ċirkostanzi qed jitolbu illi lill-familja fuq naħa nibqgħu nitkellmu fuq il-bżonn il-valuroli illi l-edukazzjoni ma nitilfuwix. Tajjeb, però fuq naħa l-oħra rridu nifhmu illi s-sitwazzjoni li qed ngħixu llum mhix sitwazzjoni daqshekk faċli. Ġifieri jekk aħna stess qed tisimgħuna nappellaw lill-ġenituri illi jekk filgħodu t-tifel tiegħek ma jiflaħx tibgħatux l-iskola, naturalment biex nieħdu l-miżuri u naqsu r-riski, naturalment aħna mbagħad ma nistgħux noqogħdu noddu l-ġranet tat-tifel li ma jmurx l-iskola biex nieħdu xi miżura kontra it-tfal. Dik mhux se nkunu qegħdin nagħmluha, imma se nkunu qegħdin naraw illi l-edukazzjoni mal-ftuħ tagħha tal-iskejjel, l-edukazzjoni għaddejja u qed tilħaq l-itfal bl-aħjar mod possibbli. Tajjeb. Aħna nirringrazzjawkom u nirringrazzja naturalment il-Professor Gawci u l-tim tagħha il għaliex huma dedikati u xempji ta' bil-ħaq. Grazzi. Nirringrazzjaw ukoll il-Public Health COVID team li ħadem flimkien mal-Ministeru tal-Edukazzjoni biex nixinna naslu l-evidenza li hemm naslu biex nagħmlu dawn il-linji gwida. Grazzi.